Il-Gvern mhux biss jagħti l-appoġġ sħiħ tiegħu lill-kumpaniji li jinvestu f'pajjiżna imma jinċentiva wkoll l-investiment. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-inawgurazzjoni tal-uffiċini l-ġodda tal-kumpanija internazzjonali Microsoft fil-kumpless Sky Parks f'Ħalluqa. Il-Prim Ministru stqar li kumpaniji bħal Microsoft mhux biss qegħdin jinvestu f'pajjiżna, iżda qegħdin jinvestu fil-komunità Maltija. Investiment importanti fir-riżorsi umani li ser jagħti spinta lill-iżvilupp tas-settur tal-IT. Il-Prim Ministru stqar li kif kumpaniji privati qegħdin jagħtu opportunità tajba ħafna liż-żgħażagħ bl-istess mod il-Gvern ukoll qed joffri l-għajnuna tiegħu. Jien naħseb l-idejat li rajna hawnhekk il-Microsoft Edward Summit Lewis u jien joħroġ il-fatt li qegħdin mixin flimkien ma' numru ta' kumpaniji fuq idejat importanti ħafna li jistgħu jħeġġu żgħażagħ li nistgħu nagħtu lil dawk iż-żgħażagħ li għandhom idejat, il-Microsoft illum taw indikazzjoni ċara ħafna, messaġġ ċara ħafna lest li jissapportjawhom. Aħna lesti nissapportjawhom ukoll. Matul iż-żjara fl-uffiċini tal-kumpanija Microsoft, il-Prim Ministru ltaqa' mal-ħaddiema li kellmuh dwar ix-xogħol tagħhom. Uħud minnhom għaddewlu wkoll suġġerimenti biex tingħata aktar għajnuna lin-negozji illi jinsabu online. Hawnhekk il-Prim Ministru talab li jintbatulu emails bis-suġġerimenti filwaqt illi qal li l-Gvern ser jevalwa l-possibilità illi jibda jintuża l-Internet biex jintbagħtu r-rapporti lid-Dipartiment tat-Taxxi Interni. Matul iż-żjara tal-ġimgħa fl-uffiċini tal-Microsoft, il-Prim Ministru ltaqa' wkoll ma' grupp ta' tfajliet illi kellmuh dwar il-ħtieġa ta' inkoraġġiment biex aktar tfajliet jinteressaw ruħhom fl-IT u jagħtu l-kontribut tagħhom f'dan is-settur. Rigward l-involviment tan-nisa fis-settur tal-IT f'pajjiżna, ħadna l-kummenti ta' Adrianna Zammit illi tmexxi l-ferat tal-kumpanija Microsoft f'Malta u f'Ċipru. There's actually quite a small population of females actually going into IT, but I think to actually change that, what we would have to do is not try and encourage it just at the university level, but go back all the way to 14, 13, 12-year-olds so they can see the type of careers that are available. Adrianna Zammit fissret kif karriera fl-informazzjoni teknoloġika mhux neċessarjament involvi xogħol tekniku jew ta' programmar. Hija qalet li f'dan is-settur hemm ukoll opportunitajiet għal dawk li jixtiequ jmexxu kumpanija jew jieħdu ħsieb l-aspett tar-riżorsi umani. Għaldaqstant il-kumpanija Microsoft nedit programmi immirati biex l-istudenti fl-iskejjel sekondarji ikunu jafu aktar x'opportunitajiet joffri dan is-settur qabel jiġu biex jagħmlu l-għażliet għall karriera futura tagħhom.